Kikun hemm kelma oħra aħjar minn grazzi nuża lilha. Però ħsibt kemm ħsibt ma sibt l-ebda kelma oħra. Forsi xi ħadd jiġib xi kelma aħjar minn tiegħi. U allura se jkolli ninqeda bil-kelma grazzi. Grazzi kbira lil kull wieħed u waħda minn dan il-poplu kbir li kontribwixxa llejla għal din is-somma fenomenali, inkredibbli. Din ir-reazzjoni tal-President tar-Repubblika wara li fl-Istrina 2016 inġabru iktar minn 5,500,000 euro. L-Istrina reġgħet kienet festa ta' spettaklu ġenerożità li tat riżultat li ħalla lil kulħadd impressjonat. L-4 miljun euro miġbura s-sena li għaddiet din is-sena inqabżu biktar minn miljun euro. Għal iktar minn 12 sija l-poplu Malti u Awċi ma waqafx ċempel u jibgħat il-messaġġi bid-donazzjonijiet tiegħu. Dan fil-waqt li ħafna gruppi kummerċjali, entitajiet u kumpaniji marru fil-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop biex jagħtu personalment id-donazzjonijiet li ġabru huma. Fuq kollox, l-Istrina reġgħet kienet simbolu ta' da. Politiċi miż-żewġ naħat tal-Kamra, atturi, preżentaturi u personalitajiet minn kull sfera tal-ħajja taw parti mill-ħin tagħhom biex iferħu lill-eluf ta' nies li bħal kull sena segwew l-ispettaklu televiżiv. Dan biex l-avveniment annwali reġa' kien xhieda oħra ta' kemm il-poplu Malti għandu fiduċja fil-Malta Community Chest Fund u lest li jgħin lil-lajru. Grazzi Maltin u Awċin li għamilna fl-imkien l-Istrina għal darbora manifestazzjoni kbira ta' solidarjetà, festa kbira ta' solidarjetà u vera kienet tassew fl-imkien b'solidarjetà. Tassew konna fl-imkien b'solidarjetà.